Is-sena il-Malta Photographic Society qed ittella t-58 edizzjoni tal-Wirja Fotografika Nazzjonali. Dan huwa ta' prestiġju għaliex numru ta' fotografi lokali u membri tas-soċjetà ipparteċipaw biħġarhom għal din l-esibizzjoni. Nistgħu ngħidu li kellna 99 partecipant bil-fuq minn 900 ritratt illi minnhom kellhom jintażlu l-aħjar xogħlijiet biex jittellaw propju dawn is-swali ta' Palazzo della Salma. Min jiġi Palazzo della Salli jinsab 219 triq il-Repubblika Valletta se jkun jista' jara 257 ritratt. Li fihom wieħed jista' jgawdi minn ritratti li huma monokromatiċi u oħrajn bil-kulur. U ta' pjaċir ngħid li wieħed jista' jara ritratti xeni partikolari f'Malta, barra minn Malta, portraits, still life, natura, arkitettura, hemm xelta varja u sabiħa. Il-livell nista' ngħid li din is-sena kompla jiżdied ma' dak li rajna f'edizzjonijiet preċedenti. U nieħu gost ngħid li numru minn dawn il-parteċipanti huma studenti li għadhom kemm studjaw il-fotografija u oħrajn li huma veterani. Rajna wkoll numru sostanzjali ta' nisa illi ipparteċipaw u dan huwa ta' inkoraġġament ukoll. Din is-sena għandna kważi 70 artist differenti li qed jipparteċipaw f'din il-wirja fotografika. Minn hawnhekk jiena nħeġġeġ li l-artisti fotografi Maltin sabiex anki jitħeġġu biex fis-snin li ġejjin jipparteċipaw biċ-ċans li jkollhom xi biċċa xogħol ukoll esibita f'waħda mistwali prestiġjużi li għandna ġewwa l-Belt Kapitali. Nhar il-Ħamis 30 ta' Novembru kellna l-inawgurazzjoni tal-wirja fotografika. Fejn fost oħrajn kellna mistiedna li s-Sur Kevin Qasam li huwa fotografu u membru tas-soċjetà fejn tkellem dwar l-art tal-fotografija u anki għadda kummenti dwar ir-ritratti li huma esibiti, kif ukoll kellna mistieden magħna lill-perit Adrian Mamo li huwa il-CEO tal-Malta Society of Arts. Ħejjejna wkoll katalgu li jitqassam lill-parteċipanti li fih wieħed ikun jista' iżhom bħala rekordju xogħlijiet rebbieħa kif ukoll xi wħud mix-xogħlijiet li ġew aċċettati għal din l-esibizzjoni. Dan ikun memento sabiħ illi jinżamm ovvjament mhux biss fl-arkivji tas-soċjetà imma kull parteċipanti kollu rekordju ta' meta huwa ipparteċipa fl-edizzjoni nazzjonali tal-fotografija.